Pajjiżna flimkien ma' stati żgħar oħra li wkoll huma gżejjer ingħaqdu f'ħidma favur l-użu ta' aktar sorsi ta' enerġija rinnovabbli. Dan flaqa fil-konfini tal-konferenza tal-ġnus Magħquda tibdil fil-klima il-COP28 li qed issir f'Dubai. Fisem pajjiżna kien hemm il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli li f'kummenti mal-medja tkellmet dwar dak li ġie diskuss. Fost l-oħrajn jannutat l-avvanz li għamel pajjiżna fir-rigward tal-ġenerazzjoni ta' enerġija nadifa u tkellmet fuq l-impenn politiku tal-Gvern għal-ġejjieni. Pajjiżna taħares lejn alternattivi differenti ta' kif jista' jżid ir-rinnovabbli u wara li għamilna il-policy dwar l-offshore renewables fl-ibħra li huma bejn it-12 il-mil nautiku u l-25 mil nautiku il-bot mill-kosta tagħna se din inħarsu lejn proġetti oħra li jistgħu jkunu alternattiva u li huma eqreb lejn il-kosta. Għal dan il-għandna dejjem b'numru ta' diskussjonijiet biex eventwalment naraw ukoll x'interess jista' jkun hemm anke mill-privat biex dawn il-proġetti jimmaterjalizzaw. F'din il-laqgħa ġiet innutata wkoll il-vulnerabilità li huma esposti għalija gżejjer żgħar għall-effetti tat-tibdil fil-klima. Madankollu bħal Malta jinsabu f'vantaġġ kompetittiv kif jistgħu jagħmlu użu mill-ibħra tagħhom biex jiġġeneraw enerġija nadifa u ma jkomplux jikkontribwixxu għall-effetti negattivi tat-tibdil fil-klima.